kif aħna nilqawkom mal-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa edizzjoni speċjali biex naraw fiex waslu x-xogħlijiet ta' twessieħ fit-triq reġjonali. Il-proġett ta' twessieħ ta' triq reġjonali qed ikompli b'diversi ħidmiet fiż-żewġ karreġġati tagħha. U bil-bini mill-ġdid ta' pont li minn fuq din l-arterja taqsam fuq triq il-wied tal-Imsida. Triq reġjonali qed itwessaq għal 6 korsiji, 3 f'kull direzzjoni biex jonqos il-ħin tal-ivvjaġġar f'din ir-rotta ewlenija tal-pajjiż. Aktar minn hekk, permezz taż-żewġ korsiji ġodda u tibdil ieħor li se jsir, din it-triq se jsir aktar sikura b'inqas riski ta' aċċidenti għal dawk kollha li jivvjaġġaw minnha ta' kuljum. Fost l-oħrajn se jtranġaw 7 junctions li permezz tagħhom triq reġjonali tingħaqad ma' diversi toroq oħra ewlenin fl-inħawi, fosthom il-bypass ta' Birkirkara. Fil-jiem li għaddew, Infrastructure Malta bdiet tiftaħ l-ewwel parti mill-korsija ġdida li qed tinbena mal-karreġġata tan-nofsinhar minn Tarqroq lejn Santa Venera. Din il-korsija eventwalment tibqa' sejra lejn Santa Venera. Fil-jiem li ġejjin se tinfetaħ ukoll l-ewwel parti mill-korsija l-ġdida fid-direzzjoni opposta, fejn bħalissa hemm it-telaq li minn triq reġjonali twassal għal bypass ta' Birkirkara, l-Isptar Mater Dei u l-Università. Sabiex ix-xogħol ikun jista' jitlesta mingħajr perikli għal ħaddiema u għal pubbliku, importanti li meta tgħaddi minn din it-triq issegwi b'attenzjoni t-tabelli bid-direzzjonijiet tal-korsiji temporanji. U ssuq bil-mod, skont il-limitu ta' veloċità mnaqqas ta' 30 km fis-siegħa. Fl-istess waqt, meta tkun niżel mar-roundabout ta' Santa Venera bejn triq il-Kappillan Mifsud u triq Salvu b'Sajla biex taqbad triq reġjonali lejn Tarqroq, trid tibqa' niżel triq il-wied tal-Imsida u taqsam għan-naħa l-oħra ħalli titla' t-telaq li mill-istess triq tagħtiha triq reġjonali. U daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Sama nerġgħu niltaqgħu, like fuq Facebook, subscribe fuq il-YouTube channel u attenti kif issuqhom. Ciao għalikom!